Jiena Christopher Colombo u noqgħod San Ġwan. Ix-xogħol tal-Madum Antik hemm ħadtu wara missieri, bajt għaddej fuqu u ma nixtieqx naqtaw ili hemmhekk minn dokon żgħir. Il-Madum huwa stil antik bil-fjuri, bil-kuluri. Illum qegħdin jieħduh anka f'bini ġdid, farmhouses, jużah kullum kien, reġa' qiegħed jidħol. L-oriġinalità tal-madum għadha tinħadem. L-istess stil tal-antik tintela bil-kulur u tieħu tul ta' ħin biex taħdemha. Jiena Christopher Colombo u dan huwa x-xogħol tiegħi.